Nhar il-Ħadd il-Partit Laburista qed jagħmel stedina lil poplu Malti Wawċi għal festa ta' Għaqda dan f'maratona ġbir ta' fondi li fost l-oħrajn ser issir b'ġurnata mżewqa ta' spettaklu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Tal-ispettaklu ser ikun jista' jitgawda kemm minn dawk preżenti iżda wkoll b'mod televiżiv fuq l-Istazzjon 1. Tul il-ġurnata ser ikunu mxandra wkoll bosta filmati tal-membri parlamentari Laburisti li flimkien ħadu sem flop sportiv. Għal dawk li ser jattendu fiżikament fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista barra ċentru ser jinbidel villaġġ tal-Miliet li żgur ser ikun qed idaħħal lil dawk kollha li jattendu fl-ispirtu festiv. L-appell jibqa' wieħed dak li flimkien ngħinu lill-Partit Laburista biex insostnu il-ħidma għal aktar investiment fin-nies. Għalhekk nemmen li n-nies għandhom jgħinu lill-Partit Laburista biex inkunu nistgħu nibqgħu naħdmu f'dil ħidma ta' aktar investiment fin-nies. Fuq kollox il-Partit Laburista m'hemmx dubju li huwa dak il-partit li ġejjem ġab l-interessi ta' pajjiżna l-ewwel u qabel kollox kemm lokalment u aktar fil-fora internazzjonali.